Se naqra storja meħuda minn ktieb jismu Arja Friska numru 2 li huwa ġabra ta' stejjer minn awturi differenti. U l-istorja li għażilt illum jisimha Weda mal-Erwieħ, kitba ta' Lino Bsajla u din l-istorja meħuda mill-ktieb Il-Baħar Rasu Jibsa. Qabel ma naqra l-istorja rrid ngħid li f'din l-istorja hemm vokabularju mhux ħażin ta' kelmiet meħuda mid-dinja tas-sajd. Rajt partijiet minn dajsa, ismijiet ta' ħut, ismijiet ta' għodda li jużaw is-sajjieda biex jaqbdu l-ħut. U għalhekk jekk tisimgħu xi kelma li forsi m'intomx mdorrijin tisimgħuha, ikolkom naqra idea li din hija l-istorja għandha x'taqsam mas-sajd u id-dinja tas-sajjieda. U hija ambjentata madwar iż-Żejtun u Marsaxlokk. Weda mal-Erwieħ ta' Lino Bsajla. Din il-ġrajja hija verità sagrosanta u xhieda tagħha għadu jeżisti inkwatru ex voto fil-Knisja tal-Madonna tal-Ħniena li tinsab ġewwa Bir id-Deb fit-tarf ta' fuq taż-Żejtun. Irrid ngħid ukoll li għalkemm din l-istorja hija vera, jien kelli nżid xi kliem biex aktar tkun tista' tagħmel sens u tinqara faċilment. Minn barra hekk dan l-inkwatru ikompli jikkonfermali li l-maġġoranza tas-sajjieda żwieten kienu ġejjin mir-raħal ta' fuq. Anzi, biex inkun preċiż, dawn l-4 sajjieda kienu kollha joqogħdu fi triq waħda, jew sqaq kif għadu magħruf sal-lum bħala sqaq tal-waħx. Sa ftit ta' żmien ilu kont tibża u titwaħħax tas-sew tgħaddi minn hemm, imma llum l-isqaq sar triq wiesa' u mdawla ħafna. Għal-ħabta li kienet seħħet din il-ġrajja, is-sajd f'Malta kien għadu fil-bidu tiegħu. L-inġenji tas-sajjieda kienu il-kurpara għal-qbit tal-klamari, ix-xolfa għal-ħut dimersali, konzijiet żgħar għall-istess speċi ta' ħut u xi tipi ta' nassi, l-aktar dawk tal-vopi. Dawn l-inġenji s-sajjieda żwieten kienu jġorruhom magħhom ma' kull sajda li kienu jagħmlu u jerġgħu itellawhom lura wara s-sajda għaliex ma kellhomx fejn iħalluhom. Marsaxlokk kien għadu se jibda jifforma ruħu għalkemm ġa kienu jeżistu xi griebeċ mamra minn xi sajjieda oħra. Ir-raħal beda jifforma ruħu sew ftit qabel l-1900. Infatti fl-1898 kien sar parroċċa u infiret mill-matriċi taż-Żejtun. Imma madankollu għal bosta żmien wara kien għad baqa' sajjieda żwieten li ma kinux residenti f'Marsaxlokk u dan għad baqa' min jiftakru, bħalma jiftakru wkoll lil ċerti żwieten bħal Wenzu Karwana imlaqqam Wejnez, Giuseppe Abela l-Klakk u oħrajn li ma kinux sajjieda imma bħal speċi ta' bejjija tal-ħut li kienu jinżlu miż-Żejtun u jmorru jagħmlu xi sajda ma' xi ħadd u jekk ikunu fortunati u jaqbdu xi ħaġa wara s-sajda jew l-għada kienu jmorru jbijaw dak li jkunu qabdu. Kienu l-ewwel pitkala, differenti mill-pitkala tal-lum, li llum is-sajjieda jieħdu l-ħut li jkunu qabdu l-pixkerija u jgħadduh lil xi pitkal partikolari u dan ibijaw lil diversi kumpraturi li min-naħa tagħhom imorru jbijawh fit-toroq tal-irħula kollha Maltin. Il-pitkal tal-ħut fi żmien dawn il-ġrajiet kienu utli ħafna għas-sajjied għar-raġuni li dan tal-aħħar kien jefda s-sajda li jkun għamel f'idejh u dan min-naħa tiegħu kien jagħmel kull ma jista' biex jiġbor l-aħjar prezzijiet tas-sajda kemm għas-sajjied u kemm għalih għaliex iżjed ma kienet tkun kbira ċ-ċifra aktar tkun għolja il-kummissjoni li jkun idaħħal. Minn dawn il-pitkali kien hemm qatt mhux ħażin fosthom Rużargali għaċ-Ċmajra u Saliba l-Verżieq. Meta dawn bdew jikbru, ix-xogħol għadda f'idejn uliedhom li komplew firxu t-talenti tagħhom.
Hawn irrid ngħid ukoll li sa snin 50 u anki sa xi snin wara dawn il-pitkala kienu ir-rifuġju tas-sajjieda. Bosta mis-sajjieda kienu jiġu mejjuna minn dawn il-pitkala, l-aktar f'xi xiri ta' xi qoxra ġdida u anki irkabtu. U s-sajjieda għal din l-għajnuna kienu jgħaddu l-ħut li jaqbdu lilhom biss. U din baqgħet tintiret sal-lum minn uliedhom u wlied uliedhom. Intant dawn l-erba' sajjieda peress li kienu joqogħdu ma' ġenb xulxin, kellhom aċċess aktar ta' malajr biex jiltaqgħu u jinżlu Marsaxlokk għas-sajda li jkun imiss. U għal bżonnijiet reliġjużi kienu żgur jinqdew bis-servizzi li kienet toffri tal-ħniena u għalhekk l-inkwatru ħallewh f'dik il-Knisja u mhux fil-parroċċa. Kienet is-sena 1891, preċiżament l-14 ta' Mejju. ċertu Giuseppe Mifsud imlaqqam l-Imrajzi kien padrun ta' dgħajsa u sħab ma' Anġlu de Gabriele, Luigi Karabott u Cicco Gallia. Dawn l-erba' sajjieda żwieten kellhom id-dgħajsa tagħhom sorġuta f'Marsaxlokk. U fid-data msemmija ħarġu jistadu bil-konsijiet imsejħin irqaq għal Brieqex u għal Paġell fil-post imsejjaħ is-Sikka tal-Marbat li mhix aktar minn milu nofs il-barra minn Dellimara. Sebħet ġurnata tas-sew sabiħa. Għamru l-imqadef u rħewla lejn tal-Marbat. Wara kważi lejn sħiħ jillixkaw il-konsijiet. Kif waslu, xerdu l-konsijiet f'postijiet differenti u kif kalaw l-aħħar kons, wieħed minnhom qal lill-oħrajn: "Araw naqa' x'jeqbżu id-dniefel dalgħodu, tassew." U jien kont nisma' lill-missieri jgħid li meta jidhru daqshekk dniefel f'daqqa ma jkemmx xi sinjul tajjeb, għalilhom l-Imrajzi. "Ma tridx tgħidilna li se jagħmel xi meltempewx għal Luigi. Meltem forsi ma jagħmelx daqs dun blazzi, imma xi ħuġa jiġri żgur tu għax missieri ftit li xejn kien ifallilu. X'tridx nirħux li forsi naqbdu xi ħoġa u ħallik minn duk li għad irid jiġri għax duk jiġi weħdu għallu Gallia. Għamlu li trejdu jiena pipa tabak se nimla, wieġbu l-Imrajzi. Hekk għamlu Gallia u De Gabriele irħew ix-xolfa waqt li Karabott qabad ireġihom bl-imqadef minħabba l-kurrent u Mifsud imxaħxaħ fuq il-poppa ipejjeb il-pipa b'sodisfazzjon kbir. Wara xi nofsija, l-Imrajzi beda jxammem waħda f'waħda u dlong staqsihom: "Mela l-aħħar xogħol li għamilna ħallejtu xi ħute taħt il-parjol?" "Le ta' għale, Zepp. Mela allura din xbieħa ta' ħewti li qiegħed ix-xum. U n-nofx qiegħed ix-xomment dejjem xi ħuġa ġdida Zepp." Ftit il-bogħod minnhom instemet ċaflisa kbira fl-ilma u Anġlu li laħaq ġerra għajnejh qal: "Rajtu għax tifwira dejk, għandu jkewn reġgħu ġejjin id-dniefel." Imma ma kinux dniefel għaliex biswithom sewwa titla' ħuta li l-kobor tagħha kien jissupera sewwa lid-dgħajsa tagħhom u l-ilma li qalet kien kważi qaleb lid-dgħajsa. L-erba' li kienu inħasdu waħda sewwa u sfaru daqs il-lellux bil-qata laħqu ħadu. Wara li ġew ftaħħom xi ftit, Giuseppe qal: "Mela din kienet ir-rieħa ta' ħew li jkun xogħol? Tridewx nerfgħu għaliex issa struħu l-konsijiet." Qabdu jaqtfu lejn is-sufra tat-tarf u daħal jerfa' Anġlu. Iżda lanqas laħaqqa tal-mażrella mill-qiegħ li ma jgħadx qajta tal-biża' u ntefa' l-waranijiet tiegħu fiċ-ċan mitluf minn sensieħ. "Anġlu! Anġlu! X'ġara Anġl?" Iżda Anġlu mitluf kien u mitluf baqa' u hemm nieqfu bl-ewwel parti tal-istorja.